L-Ewropa ma tridx tingħalaq fiha nfisha, iżda trid tidħol f'territorji fejn sal-lum iċ-ċittadini jħossuhom abbandunati. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Joseph Muscat waqt dialogu maċ-ċittadini f'Ruma lejliet li l-Unjoni Ewropea tiċċelebra s-60 anniversarju mit-Trattat ta' Ruma. Il-Prim Ministru qal li għeluq is-60 sena f'ħafna pajjiżi huwa żmien fejn wieħed irid jaħseb dwar deċiżjonijiet importanti. Jew ikompli f'ħidmietu jew jirtira. U din hija l-għażla li preżentament qed taffaċċja l-Unjoni Ewropea. Fid-dialogu ma' 200 ċittadin Ewropew ħadet sehem ukoll ir-rappreżentant għoli tal-Unjoni Ewropea għas-Sigurtà u Affarijiet Barranin Federica Mogherini. Muscat qal li wara 60 sena jekk il-mexxejja Ewropej jażlu li jirtiraw jew jaqtaw qalbhom din tkun it-triq għal mewt ta' tbatija għaċ-ċittadini. Il-kriżi ta' refuġjati kienet protagonista tul id-dialogu taċ-ċittadini b'numru ta' volontira jqajmu din il-kwistjoni. Joseph Muscat kien ċar. E penso allora che qualche volta prendiamo un po' per scontato che uno capisca i valori fondamentali dell'Unione Europea. Il principio fondamentale è quello della solidarietà. E penso che noi facciamo uno sbaglio, io faccio uno sbaglio in prima persona, parlare di solidarietà soltanto quando parliamo di migrazione. La solidarietà è un principio che trascende tutte le sfere politiche. Fid-dawl li preżenti għad-dialogu kien hemm diversi studenti li bbenefikaw mill-programm Erasmus li l-Ewropa tant tippromuovi tqajmet ukoll il-kwistjoni ta' fondi għal dan il-programm fid-dawl ta' Brexit. Muscat qal il-kwistjoni li s-27 mexxejja għandhom jiddiskutu wara l-ħruġ tar-Renju Unit se tkun kemm is-27 stat lesti li joffru fondi għal dan il-programm la darba jkun hemm inqas flus. Madankollu qal il-bibien mhux se jkunu magħluq għal kollox u li dan hu messaġġ li bħalissa għandu jitwassal lil sħabna l-Brittaniċi. Mistoqsija oħra li spikkat miċ-ċittadini kienet fejn se tkun l-Ewropa 60 sena oħra. Mogherini qalet li dak li se jsir fil-25 ta' Marzu feluq is-60 sena tal-Unjoni Ewropea se jkun bażi ta' opportunitajiet ġodda. Temmen li l-Ewropa se tkun hemm 60 sena oħra biex issolvi l-problemi taċ-ċittadini.